dak li tħoss mhux neċessarjament huwa l-verità. Jiena Matthew Bartolo, din hija terapija mingħajr kantunieri huwa l-post fejn naqsam ħsibijiet tiegħi li tallimt mill-għexieren ta' nies li tqajt magħhom fit-terapija. Illum il-ġurnata nitkellmu ħafna fuq kif tħossok. U l-emozzjonijiet huma validi immens, jiġifieri meta innaqqas l-ebda ħaġa dwar l-emozzjonijiet. Jekk qed tħossok imdejja huwa vera tħossok imdejja, jekk qed tħossok ferħan huwa vera tħossok ferħan. Però mhux bil-fors ifisser li dak li qed tħoss inti jirrappreżenta il-verità jew inkella ir-realtà kif ġrat. Jista' jkun li inti tħossok vittma f'relazzjoni, jista' jkun li inti tħossok vittma ta' inġustizzja fuq il-post tax-xogħol. Imma għax inti tħossok hekk ma jfissirx bil-fors li dik hija realtà. U allura tajjeb ħafna anke saqsi n-nies ta' madwarek. Ikun hemm nies li tafda tista' ssaqsihom biex jgħidulek il-verità dwar dak li huma jaraw li ġara fil-verità. Għax meta inti qed tħoss pereżempju li inti vittma ta' sitwazzjoni li inti forsi ma ħaġ dak li kien ħaqek, jista' jkun ġej mill-fatt li inti ma ħaġ dak li xtaqt. Allura jista' tikollok dik in-naqa tentrim żgħira fejn tħoss li inti vittma ta' inġustizzja, meta fil-verità hemm nies fuq il-post tax-xogħol li huma ħafna kapaċi iktar minnek u għalhekk huma kien ħaqhom jistħoqilhom dak il-post qablek u iktar minnek. Allura dak li qed tħoss huwa validu, però importanti tifhem anke hemmx patterns fil-ħajja tiegħek. Aħna dak li nħossu hija reazzjoni għal dak li qed jiġrilna, però huwa wkoll konsegwenza tal-ħafna esperjenzi li aħna għaddejna minnhom kemm ilna ħajjin. Eżempju, jekk jiena nħoss ansjetà kbira, kważi ċert li l-partner tiegħi ħa teqlibili jekk tmur staff party, jista' jkun li vera qed naraħ ssir viċin ta' xi ħadd, jista' jkun li vera qed naraħ tagħmel iktar affarijiet mis-soltu. Però jista' jkun ukoll li jiena qelbuli fil-passat waqt staff party. Jista' jkun li smajt ħafna stejjer li jiġru waqt staff parties, jista' jkun ukoll li jien stess forsi xi darba fil-passat jew f'din l-istess relazzjoni bistillajn waqt xi staff party. Ma jfissirx bil-forsi dak li qed inħoss jiena li ħajjiġri jew li forsi naħseb li ġara ġo dal-istaff party fejn kien hemm is-sieħba tiegħi mal-kollegi tagħha huwa verità. Jista' jkun li hija reazzjoni għal passat tiegħi stess li qed jinfluwenza kif qed ngħix dan il-mument. Allura aħdem fuqek innifsek, siraf lejek innifsek, l-emozzjonijiet li tħoss huma validi, però ifhem minn fejn huma ġejjin. U iċċekkja il-fatti.